Roberta Metsola komplet tirrepeti l-pożizzjoni tagħha għall-Unjoni Ewropea b'direzzjoni militari li tkun ta' spalla mal-qawwiet tan-NATO u mhux tikkompeti magħhom. Metsola tenni dan fil-Greċja. Fil-Parlament Grek bħala l-President tal-Parlament Ewropew saħqet dwar direzzjoni militari li għandha tadotta l-Unjoni Ewropea għax skonta bija niggarantixxu l-paċi. When it comes to security and defence, we must build a real EU security and defence union framework, one that complements NATO without competing with it. Fl-aħħar jiem is-sit awtorevoli Politico ikkwota dikjarazzjonijiet ta' Metsola fejn qalet li l-Parlament Ewropew għandu jkomplu jimbotta xiri konġunt u żvilupp ta' armi li jiġu finanzjati mill-Unjoni Ewropea. L-Ewropa trid tonfoq iżjed fuq difiża u din il-Forza Ewropea Armata m'għandix tikkompeti man-NATO iżda tikkumplimenta il-qawwiet tan-NATO. Kienet qalet diġà l-Ewroparlamentari Nazzjonalista. Ma' din il-pożizzjoni jaqbel ukoll il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech fejn dan saħaq li l-Armata Ewropea iktar armata sa' snina trid tikkumplimenta lin-NATO. U għalhekk iva dak li qalet Roberta illi nkunu komplementari għan-NATO. Għal-rapportaġġ dwar dikjarazzjonijiet tagħha stess, Metsola infexxet tiżvoga mal-mobile u ħarġet tiddefendi l-pożizzjoni tagħha li l-Unjoni Ewropea iżid innefqa fuq l-armamenti billi tajjar lil dawk li jisejħed lil ta' Super One. Roberta Metsola kienet ikkritikata mill-attivisti minħabba l-gwerra u pożizzjonijiet li ħadet meta marret l-Iżrael. U żgħażagħ fl-Emkast u oħrajn fl-Ewropa qalula li qed tiffaċilita il-ġenoċidju. Ftakru għadin meta terġgħu taraw ismi fuq is-Super One.